Illum il-Papa xtaq li bħala Knisja nitolbu ħafna biex il-bnedmin mhux biss iqisu ruhom imma jgħixu ta' aħwa flimkien. Il-Papa kien żar l-Emirati Magħqudin, l-Emirati Arab Magħqudin, United Arab Emirates, u hemmhekk iffirma dikjarazzjoni ta' fratellanza universali ma' rappreżentant għoli tad-dinja Musulmana. Imbagħad tagħna dan id-dokument sabiħ li hu semmih Fratelli Tutti minn espressjoni sabiħa ta' San Franġisk. U il-Ġnus Magħquda f'Diċembru li għadda ddikjarat dan il-jum fl-anniversarju ta' din iż-żjara tal-Papa u d-dikjarazzjoni tal-Fratellanza Universali bħala propju l-jum tal-Fratellanza Universali. Xi tfisser li propju aħna bnedmin mhux biss niftakru li aħna uljiet l-istess missier, imma wkoll li ngħixu bħala aħwa. Tajdu li mhux faċli. Frat-Italjani għandhom espressjoni fratelli coltelli. Kultant jgħidu l-aħwa jsiru skieken għal xulxin. Din hija traġedja li narawha mhux biss fil-familji kultant imma wkoll fil-pajjiżi tagħna fid-dinja. Tant gwerer, tant mibeda għal xulxin, tant inkompressjoni, tant terrorizmu. Il-Papa jara dan kollu u jfakkarna li meta il-mulej għallimna nitolbu bħala uljiet l-istess missier, allura aħwa għallinna itolbu hekk missierna, mhux missieri, missierna. Din hija t-talba ta' Ġesu, llum nistgħu ngħidu wkoll hija l-ġurnata fejn aħna niftakru din l-introduzzjoni f'din it-talba li għallimna Ġesu, li għallimna nitolbuha mhux b'mod individwali imma bħala aħwa.